Għaddit sena u r-residenti għadhom bla risposta u l-ħaddiema konċernati għadhom mingħajr konklużjonijiet u mingħajr rapport dwar x'wassal eżatt għat-tiġrif ta' Tanja Flets f'Paċeville. Dan intqal mill-perit Christopher Mintoff kumment li tal il-lavin Malta wara li fil-11 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet iġġarfet binja ta' appartamenti f'Paċeville ftit sigħat biss war li ġew evakwati ir-residenti kollha. Propju ftit jiem qabel ma weqed din il-binja numru ta' professjonisti, inkluż il-perit Christopher Mintoff, u rew tħassib kbir għal fatt li din il-binja kienet spiċċa b'difetti strutturali serji hekk kif biswid din il-blokka kien għaddej twaqqih ta' bini. Huwa spjega wkoll li xi ħaġa stramba ħafna li għaddiet sena u ma smajna xejn iktar brabta ma' din it-traċedja, filwaqt li qal li kieku ma ġewx evakwati r-residenti fil-ħin kieku din l-istorja kienet tinbidel fit-traċedja u anke tispiċċa fuq livell internazzjonali. Is-silenzju jispikka aktar għal fatt li Mintoff ma kienx wara tħassib ftit jiem qabel ma krollat din il-binja, iżda kien qajjem tħassib 5 snin qabel ma seħ dan il-każ. Infatti f'Mejju tal-2020 huwa kien għamel rapport fejn wissa li x-xogħlijiet li saru sena qabel ikkawżaw ħsarat kbar f'Tanja Flets u li kienu ta' periklu kbir għal bini tal-madwar, u allura dan ifisser li l-awtoritajiet kienu ilhom 5 snin jafu bil-problemi iżda qatt ma ħadu azzjoni. Il-bini magħruf bħala Tanja Flets kien iġġarra fl-10 ta' filgħaxija bil-kollass tal-binja joħloq ħoss enormi. Mal-ewwel kienu waslu fil-post membri tas-CPD, pulizija, kif ukoll ambulanzi. Bl-awtoritajiet saħansitra użaw drones sabiex jassiguraw li ħadd ma nqabad taħt it-tifrik. Fattur ieħor li żguren biex it-traċedja ma tkunx ta' proporzjon akbar kien il-fatt li din it-triq f'Paċeville kienet magħluqa għal xi xogħlijiet infrastrutturali fil-ħin li kollassat il-binja.